Bosta jaħolmu fuq l-irtirar, iżda ftit jippjanaw gradwazzjoni propju wara li jitilqu mix-xogħol. John Ambrogio rnexxielu jtemm kors tal-livell Masters dwar l-arti u l-arti diġitali. Dan wara li bbenefika minn wieħed mis-620 borża ta' studju li nataw s'issa bħala parti mill-iskema Endeavour. Ambrogio saħaq li ħadd m'għandu jħares lejn il-ħajja daqs li kieku tintemm mal-mument li jirtira mix-xogħol. U appella biex meta joħorġu dawn il-boroż ta' studju wieħed jara jekk hemmx kors li jolqtu u ma jaqtax qalbu jistudja anke jekk ikun daħal sew fi żmien. Illum l-irtirar ma jfissirx li inti tittieqaf, illum l-importanti inħeġġeġ il-kulħadd li dawn l-scholarships jindagom meta joħorġu u jara jekk hemmx materja li hu f'ħajtu jew hi f'ħajjitha tkun kattret u tkun ġabret ċertu informazzjoni biex tidħol għalihom. U ma taqtax qalba, ma taqtax qalbu li jmur jqatta sentejn tlieta jagħmilha ma' nies kapaċi ħafna, jagħmilha ma' professuri veri bravi. L-iskema Endeavour toffri boroż ta' studju għall-istudju fil-livell terzjarju u għalhekk huma tajbin kemm għal min għadu fid-dinja tax-xogħol u jaspira li jikkontribwixxi għall-ekonomija b'mod aktar b'saħħtu kif ukoll għal min għadu jixtieq jilħaq l-aspirazzjonijiet ta' ħajtu. Is-Sur Ambrogio kien wieħed minn 3 benefiċjarji tal-iskema li jiltaqgħu mas-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia biex mhux biss jaqsmu l-kisbiet li għamlu iżda wkoll juru fejn għad hemm diffikultajiet fl-iskema biex jinkiseb dan l-appoġġ. Dawn għalija huma 620 opportunità ġdida lill-studenti ta' kull età kif qed diġà qabel illi mingħajr dawn il-fondi wis probabbli ma kinux jieħdu dan l-inizjattivi li jistudjaw barra minn Malta li jkomplu jistudjaw fuq livell terzjarju mill-lat akademiku. Allura jiena għalija dawn l-opportunitajiet iwasslu biex ikunu game changers fil-ħajja ta' dawn in-nies.